Is-siti ta' kostruzzjoni huma magħrufa għar-riskji u l-perikli li jkun fihom. Għaldaqstant dawk involuti għandhom jassiguraw li f'kull mument ikunu segwiti l-miżuri ta' saħħa u sigurtà. Għal dan Mar Gawċi, il-kap eżekuttiv tal-OHSA, l-awtorità għas-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Filwaqt li f'istqarrija l-OHSA ġibdet l-attenzjoni għal xi każi li ġew innotati. Inġibdet l-attenzjoni tal-OHSA li kien hemm project supervisors, ġifieri dawk in-nies li huma imqabda mill-klijent biex tkun assigurata saħħa u sigurtà fuq il-postijiet ta' kostruzzjoni li kienu qegħdin jinżammu mill-klijenti, ġifieri n-nies li għalihom ikun qed isir ix-xogħol, meta intervjenew biex iħallu nies jitlu ġew siti ta' kostruzzjoni mingħajr ma kien hemm il-livelli ta' protezzjoni meħtieġa. Dan, tenna Gawċi, ifisser li jkollok numru ta' nies f'dan il-każ xerreja prospettivi u li ħafna drabi ma jkunux intiżi mill-perikli li jaffaċċaw li jitħallew jidħlu f'dawn is-siti mingħajr l-osservazzjoni ta' miżuri ta' sigurtà periklu kbir għas-saħħa tagħhom. L-iktar inċident komuni huwa relatat mal-waqgħat mill-logħli. Jista' jkollok waqgħat minn pereżempju galleriji li jinżammu miftuħa. Turġien li ma jkollhomx dak li seħħeġ protection, jiġifieri dak li njam jew sistemi oħrajn hemm sistemi iktar adekwati minn hekk li ma jħallux lil nies jaqgħu. Dan flimkien mal-fatt li ħafna drabi jkun hemm nuqqas ta' dawl u materjal fil-post bħal biċċiet tal-ġebel, trabijiet, xkejjer tal-materjal u patalotti taż-żeba'. Gawċi qal li għaldaqstant partikolarment meta jiddaħħlu persuni li mhux involuti fil-proġett għandhom jittieħdu l-miżuri kollha tas-sigurtà meħtieġa. Għal dan il-għan għalkemm is-saħħa u s-sigurtà huma f'idejn il-project manager min iqabdu iħollu jorbot għaliex jinsab f'pożizzjoni ideali li jiddetermina l-kwalità u sa fejn jaslu l-miżuri ta' protezzjoni. Għaldaqstant il-klijent m'għandux jinteressaħ biss mill-profitt jew inkella li l-proġett jitlesta bl-għaġla u jqabbad nies kompetenti. U jinsisti li fej kontratturi biex ngħidlek jiksru l-liġi billi ma jieħdux il-miżuri ta' prevenzjoni u ta' protezzjoni, il-klient għandu obbligu li jintervjeni. Għaliex finalment jekk inqala xi ħaġa, il-klient irid jirrispondi wkoll għal dak li jkun inqala. Fl-aħħar nett appell lill-pubbliku biex meta jinnutaw xi nuqqas ta' osservazzjoni ta' dawn ir-regoli anke jekk iħossu li għandhom itellaw fuq is-siti soċjali jinfurmaw ukoll minnu fih lill-OHSA biex tkun tista' tittieħed l-azzjoni meħtieġa.